Il-Partit Nazzjonalista jemmen fi drittijiet ta' kull individwu. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt laqgħa li kellu mal-Alleanza LGBT+ fiħdan il-Partit Popolari Ewropew. Waqt din il-laqgħa li saret fil-Parlament, Bernard Grech tenna li ħadd m'għandu jkollu t-timbrat fuqu xi tip ta' tabella u li kull persuna għandha tgħix mingħajr diskriminazzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista stqar li hemm lok biex il-pajjiż isir aktar inklusiv hekk kif jeħtieġ li d-drittijiet ma jibqgħux biss fuq il-karta. Punt li l-President tal-Alleanza LGBT+ tal-Partit taċ-Ċentru tal-Lemin qabel perfettament miegħu, hekk kif ukoll sostna li hemm differenza bejn il-ħajja kif deskritta bil-liġijiet ta' fuq il-karta u r-realtà. Il-President ta' din l-Alleanza esprima wkoll sens ta' sodisfazzjon għal fatt li saret din il-laqgħa flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista u tenna li l-kollaborazzjoni bejn il-pajjiżi kollha tal-Ewropa hija importanti biex jiġu salvagwardjati drittijiet ta' kull individwu. Il-President tal-Forum Opportunitajiet Indaqs Partit Nazzjonalista Jamie Vella min-naħa tiegħu tkellem dwar kemm importanti li kull soċjetà tkun inklusiva. Waqt din il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone u Shadow Ministers Graziella Attard Previ, Graziella Gallia u Paula Mifsud Bonnici.